Il-kwadru titolari tal-Knisja ta' Savina fil-qalba ta' Rabat Għawdex jinsab fil-konkatedral ta' San Ġwan. Il-kwadru tniżżel minn postu f'ħidma delikata biex jiġi restawrat mill-fondazzjoni tal-konkatedral ta' San Ġwan. Il-kwadru li jirrappreżenta twelid tal-Madonna taħt it-titlu tal-Vitorja oriġinarjament kien fil-Knisja l-qadima li tweqqet fil-bidu tas-seklu 20. Ir-rettur tal-Knisja ta' Savina, Monsinjur Joe Vella Gawci, qal li il-kwadru jitqis ukoll bħala dokument awtentiku taċ-ċittadella kif kienet ġiet rinnovata fi żmien il-Gvernatur Richard Tenini Claret li kkummissjona u rregala dan il-kwadru lill-Knisja ta' Savina. Fuq in-naħa tal-lemin tal-kwadru inti għandek dera taċ-ċittadella. Dera taċ-ċittadella kif ġiet rinnovata fl-1621. Il-kwadru propju kien ġie kummissjonat u tlesta u tqiegħed fil-Knisja l-qadima sena wara, jiġifieri fl-1622. Ir-restawr tal-kwadru qed isir b'inizjattiva tal-Fondazzjoni tal-Konkatedral ta' San Ġwan li ħadet f'idejha ir-responsabilità għall proċess kollu. Il-kap eżekuttiv tal-Konkatedral ta' San Ġwan, Tonio Mallija, spjega li l-proċess ta' restawr jinkludi tindif tal-kwadru u riċerka xjentifika. Biex minn hekk wieħed ikun jista' jistabbilixxi l-kundizzjoni tat-tila iż-żebal intużat meta tbitter. Wara li nirċievu r-riżultati, mbagħad jibdew ir-restawr propju. Ix-xogħol ta' restawr se jsir bis-superviżjoni esperta tal-kuratriċi Adriana Alessio u restawratriċi Hemma San Gregorio. Ix-xogħol ser isir fil-Konkatedral ta' San Ġwan fejn il-pubbliku jkun jista' josserva il-proċess tar-restawr.